Jina ġejmx Aquilina, l-lum jadin għawek biex nħabru dak li ħajsir fil-2 ta' Mejju, organizzat minn Malta Record. Għan għamil l-ikbar cocktail li għazzar Malta, waħda mill-ħolma li dejjem jena xtaqt nagħmel. Għal dak għan għamlu l-istrawberry margarita. Għawek kif naraw għand l-ingredienti li ħanużaw dakinar. Issa dakinar il-cocktail ħajsir verżjoni ta' Virgin Strawberry Margarita li hija non-alkoholic strawberry margarita. Għawek għandna l-Final Score Margarita Mix, għawek għandna il-Final Score Strawberry Pure u għawek għandna il-tequila. Ħanużaw ukoll il-lime frisk, il-juice tiegħu u għawek għandna il-frawli li ħanużaw biex xiera li nużaw ftit frawli frisk. O kol, kem għal dekorazzjoni u kem fil-reċetta. Bħala tazza hawnhekk għandna il-mudell tat-tazza li bħalissa qed tinħadem it-tazza mill-kumpanija ewla li hija Skyline li ħriġna b'dan id-design ta' din tazza oriġinali. Il-tazza li għandha żewġ saqajn huwa biskop ta' żewġ saqajn ħabbar wejt li ħa kien hemm fir-reċipjent. Bħala tazza bħala kobor ħa tkun ta' solar qoli u għandek metru nofs diametru. Dan huwa l-prodott finali li ħajsir dakinhar tal-okkażjoni. Ha ha ha.